Fl-età ta' 93 sena l-fundatur tal-Laboratorju tal-Paċi Patri Dionissio Mintoff raħolma oħra titwettaq ir-reġenerazzjoni tal-ġnien tal-Laboratorju tal-Paċi. L-ispazju ta' madwar 2000 metru kwadru li għandu lan li jilqa' l-viżitaturi li jfittxu ftit ħin għall-kwiet ġie riġenerat permezz tal-entità Project Green li appoġġjat it-talba ta' Patri Dionissio Mintoff għal dan il-proġett soċjali. Waqt żjara fil-ġnien il-Ministru Mirjam Dalli Patri Mintoff spjega kif il-post kien iservi bħala żona fejn kienu jsorġu l-ajruplani fi żmien it-tieni gwerra dinjija u kienet tilqa' ma' 7,000 soldat minn pajjiżi tal-Commonwealth iżda llum qed iservi bħala post ta' paċi. Patri Dionissio tenna li l-iskop huwa li n-nies jiftakru li l-ħin tal-mistrieħ huwa importanti wkoll. Natura hija ktib kbir, enċiklopedija, kollu tkellmek. U aħna x-xaqatna kienet li minn post ta' gwerra u magħruf għall-gwerra bl-istorja tiegħu. Issa li aħna nagħmlu post ta' paċi. Dik ix-xoqqa tagħna. U dan huwa pass ieħor dil-katina ħolqa waħda żgħira nagħmlu affarijiet żgħar, ma nagħmlux affarijiet kbar tarbi. Ma affarijiet żgħar jilħaqhom kulħadd. Mela nagħmlu għal kulħadd. U min jiġi hawn nistieden kulħadd. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu l-installazzjoni ta' pontijiet baxxi kif ukoll twessieħ ta' passaġġi li se jtejbu l-aċċess filwaqt li jippreservaw il-biodiversità eżistenti tal-post. Biex tkompli titjieb is-sigurtà ġiet installata wkoll sistema ta' dawl ġdida adattata għal post bilan li tkompli tinħoloq atmosfera aktar rilassanti fil-ġnien. Tħawlu bosta siġar u arbuxelli u ġie installat ukoll tagħmil tal-logħob għat-tfal magħmul minn materjal riċiklabbli. Għall-kumdità tal-viżitaturi ġew installati bankijiet tal-piknik u iżjed amara ta' barra li jkomplu jagħmlu dan il-ġnien rikreattiv u komunitarju. Kien fl-1971 meta Patri Dionissio Mintoff ħoloq ċentru ta' ħidma pastorali favur il-paċi u aktar tard twaqqaf il-kumpless kif nafuha bħala il-Laboratorju tal-Paċi li lum ukoll għandu fera oħra f'The Hague, l-Olanda. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli tenniet li qed ħares il-qudiem għal sena oħra ta' proġetti ambjentali simili minn entitajiet differenti. Fil-fatt hawnhekk għandna spazju ta' 2000 metru kwadru li issa ser ikunu din jinfetħu għal pubbliku in ġenerali biex noffru l-opportunità wkoll lil familji jiġu iqattaw ħin rilassat fil-ħin liberu tagħhom imma fl-istess ħin ikunu qegħdin jersqu eqreb tal-Laboratorju tal-Paċi u jifhmu iktar ukoll il-missjoni wara kollox ta' Patri Dionissio Mintoff. Għal din l-okkażjoni attendew ukoll rappreżentanti minn Project Green u mill-Kunsill Lokali taż-Żurrieq.